Laqta din l-art ħelwa waqt li laqat il-proposti ta' gvern ġdid fis-settur ta' l-enerġija qalet li hija favor l-użu tal-gass minflok il-heavy fuel oil minħabba li dan jagħmel anqas ħsara fuq l-ambjent. Din l-art ħelwa fist-qarija qalet li l-bini ta' faċilitajiet fuq l-art jew fuq il-baħar jiġġeneraw aktar gas f'pajjiżna milli jekk il-gas jiġi importat permezz tal-interconnector. Din l-art ħelwa qalet ukoll li hija għamlet il-kummenti tagħha dwar l-Environmental Impact Assessment fuq bidla tal-power station ta' Dellemara għall-gas u batithom lill-MEPA. Laqda proponiet ukoll li għandu jkun hemm żewġ alternattivi biex bihom il-gass jasal f'Dellemara. Fost dawn il-proposti hemm l-idea pipeline ta' gass naturali jew inkella gass li jiġi maħżun fuq l-art jew fuq il-baħar wara li jidħol bil-vapuri. Iżda din l-art ħelwa sostni li dawn iż-żewġ alternattivi għandhom jiġu studjati b'Environmental Impact Assessment sabiex l-effetti li kull proposta jista' jkollha fuq medda ta' snin jingħataw lill-pubbliku. Din l-art ħelwa tixtieq isserraħ moħħa li xorta waħda jkun possibbli li jiġu l-fondi mill-Unjoni Ewropea għall-pipeline tal-gass jekk jinbnew faċilitajiet fuq l-art jew fuq il-baħar. Fil-jiem li għaddew il-Ministru tal-Enerġija Konrad Mizzi ħabbar li kien hemm 11 kumpanija shortlisted għall-impjant tal-gass f'Dellemara. Din is-sejħa ta' interess hija l-bidu ta' proċess li permezz tiegħu il-gvern beda jwettaq dak illi wiegħed qabel l-elezzjoni. Dan il-proċess se jwassal għat-twettiq ta' roħs ta' 25% fil-kontijiet ta' dawl u 5% fil-kontijiet ta' l-ilma, kif ukoll kwalità ta' arja aħjar u nadifa. Dan se jwassal ukoll biex il-korporazzjoni Enel Malta ikollha bilanċ finanzjarju ferm aħjar u sostenibbli kif ukoll aktar effiċjenza. Il-gvern huwa kommess li mhux biss jara li dan il-proġett f'Dellemara jitwettaq, imma wkoll li jonora li l-impjant tal-enerġija fil-Marsa jingħalaq darba għal dejjem li l-ewwel fażi ta' Dellemara tingħalaq ukoll skont l-obbligi Ewropej u li jkun hemm ukoll bidla għall-gass mill-heavy fuel oil li huwa l-iktar żejt li jniġġes l-ambjent.